Issa nħejju ruħna fil-ġabra għal-Quddisa. Ir-Rożarju għal-paċi ngħiduh fit-tielet erba' nhar l-arba' li ġejja fis-sitta nieqes kwart. Nġabru hawnhekk wara l-Quddisa tal-5 u qabel dik tas-sitta u nofs. Bħallum ġimgħa jkollna magħna l-Kappillan ta' San Lawrenz. ġbartna flimkien mulej kelmtek imqazza f'qalb waħda li bnaqqat bil-ġisem tibnek ħaj fejn hemm l-imħabba fejn hemm il-għaqda hemm tammar int mulej hemm min tgħix fil-qlub. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen.
Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U tiesis f'din it-tieni erba tal-Madonna ta' Pinu qegħdin infakru mhux biss it-ħejja tagħna għas-solennità tat-tluħ tagħha fis-sema, imma qegħdin infakru wkoll illum il-Qaddejs Dun George Preka. Għalhekk nilqgħu bil-qalb miftuħa f'dan is-santwarju lill-membri tal-mużew u lil daw kollha nimmaġina li ħafna minna li messejna xi darba oħra mal-ġejt u ħadna mill-ġejt ta' din is-soċjetà mwaqfa minn dan il-Qaddejs ħuna Malti. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu lil Mulej ikollu ħniena minna. Nitolbu maħfra flimkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emejl u billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, insejjaħt lis-saċerdot tiegħek San George Preka għall-Ministeru tal-Evanġelizzazzjoni. Atina nitolbuk li mħeġġejn bit-tagħlim tiegħu u msaħħejn bl-interċessjoni tiegħu aħna wkoll naħdmu bla qiegħda għas-saħħa tad-dinja u nħabirku biex jitkattar l-att ta' dawk li jemnu. Bi Kristu Sidna. Amen. Qari mill-ktieb ta' Ben Sirak. Min ħares il-liġi jeleb il-ġibdiet, imma l-biża tal-Mulej iwassal għall-erf sħiħ. Ma jitallimx minn m'għandux għaqal, imma hemm għaqal li jkattar l-imrar. Talim l-għaref jikber bħala rar, u t-twissija tiegħu bħalajn ta' ilma ġieri. Qalb li blaħ bħal vażett imxaqqaq. Ebda talim ma jżomm. Jekk jisma' l-kliem għaref min għandu t-talim, ifaħru iżid miegħu, jisimgħu minn ħajtu jgħaddija fix-xalar imma ma jogħġbux u jitfgħu wara daru. Diskors li blaħ hu bħal tabija fi vjaġġ. Imma fhom bniedem li jifhem tinsab il-ħlewwa. Dak li jgħid l-għaqli u nfittex fil-laqat u f'qalbhom jibqgħu jaħsbu fuqu. Bħal tiżjin tad-depp u t-tagħlim għall-għaqli u bħal brazzoletta fid-driegħu il-lemini. Il-kelma tal-Mulej. Ngħidu flimkien, għallimni Mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek.
Allimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Jiena irrid nibqa' fija sal-aħħar. Femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Allimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek għax fija nsib l-għaxqa tiegħi. Iġbidli qalbi lejn il-preċetti tiegħek u mhux lejn ir-reba. Allimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Tħallix il-għajnejja jħarsu lejn il-fruwa. Għatini il-ħajja bil-kelma tiegħek. Żomm il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek li jint għamilt ma' dawk li jibżgħu minnek. Allimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Warrab minni l-għajb li nibża minnu għax tajbin huma d-digriti tiegħek. Ara kif jiena mxenna għal preċetti tiegħek. Fil-ġustizzja tiegħek għatini l-ħajja. Allimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Ħatinżel fuq it-jubitek mulej u s-salvazzjoni tiegħek skont il-weda tiegħek. Imbagħad nagħti tweġiba lil min jgħajjarni għax jien nafda fil-kelma tiegħek. Allimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotiju. Ibni, mela, ibni qawweq ruħek fil-grazzja li hi fi Kristu Ġesu. U kull ma smajt minn għandi quddiem ħafna xhieda għaddieh lin-nies ta' fiduċja li huma stess ikollhom il-ħila jgħalmuh ukoll l-oħrajn. Bagħti inti wkoll miegħi bħala soldat tajjeb ta' Ġesu Kristu. Ebda soldat taħt l-armi jekk irid joġob lil min daħlu fis-servizz ma jindaħal f'dak li għandu x'jaqsam mal-ħajja ċivili. Hekk ukoll atleta ma jieħux il-premju jekk ma jkunx mexa skont ir-regoli. Il-bidwi li jitħabat għandu jkun l-ewwel wieħed li jieħu mill-frott. Ifhem x'qiegħed ngħidlek. Il-mulej jagħtik li tifhem kollox. Ftakar b'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet li hu min-nisel ta' David skont l-Evanġelju li ħabbart jien. Għalih jien qiegħed imbagħti sal-irbit tal-ktajjen bħalli kieku għamilt xi delitt, imma l-kelma ta' Alla mhijiex marbuta. Għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dawk li Alla għażel biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li hi l-glorja għal dejjem fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Min ħares il-kmandamenti jagħmilhom lill-oħrajn dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewiet. Spirtu tal-mulej, nfruħhom f'qalbek u f'fommok biex xandar sewa l-aħbar it-tajba isem tal-missier tal-ben tal-Ispiritu Santu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu wera ruħu lil-11 stess waqt li kienu fuq il-mejda u qalilhom morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba lil-ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva. Iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu.
fismi ikeċċu xjatin, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu is-sriep bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara, jqegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma imbagħad marru jippritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u wettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Naħseb li kollha kemm aħna ġejjin minn ġurnata xogħol. U forsi hawn uħud minna li għadhom serin għax-xogħol. Ix-xogħol huwa importanti, mingħajr xogħol ma niklux. Mingħajr xogħol ma nistgħux nieħdu ħsieb ġisimna. U aħna naħdmu ħafna ħin mill-ġurnata, u naħdmu ħafna ġranet mis-sena, u naħdmu ħafna snejn minn ħajjitna. Kull ma jmorru hekk, il-pensjoni, l-età tal-pensjoni dejjem timxi l-qudiem, timxi lilin. Biex nibqgħu naħdmu. U meta ma jkollniex ix-xogħol li s-soltu nagħmlu proprju tagħna, forsi x-xogħol mal-istat, mal-gvern jew privat, imma xorta waħda se nagħmlu xogħol ieħor, għax ix-xogħol importanti. Però jew nirriflettu ftit, ix-xogħol huwa importanti biex nieħdu ħsieb ġisimna. U l-flows jenuna biex nieklu u nieħdu ħsieb dak li għandu x'jaqsam mal-fiżiku tagħna. U aħna noqogħdu attenti biex ġisimna nieħdu ħsiebu sew u nagħmlu sewwa. Noqogħdu attenti x'nieklu, noqogħdu attenti x'nilbsu, noqogħdu attenti biex inżommu ċerta dieta, noqogħdu attenti biex ċertu ikel ma nikluhx jekk jagħmlilna l-ħsara, noqogħdu attenti biex jekk nistgħu nagħmlu ftit eżerċizzju nagħmluh u nagħmlu sewwa. Imma jekk nirriflettu ftit ħafna mill-problemi tagħna għalkemm nistgħu naħsbu li huma ta' ġisimna huma problemi tal-moħħ u tal-qalb. Għax anki jekk timrat id-tbatija aktar milli tħossha f'ġismek illum u x'hekk għandna ħafna mediċejjen li jenuna ma nħossux id-tbatija, imma se tħossha f'moħħok u f'qalbek. Se tħossha fl-ispirtu tiegħek. Ħafna drabi din ninsewa. Hekk bħalli kieku jaqa' għamat fuqna li jitbatija kollha kemm se ngħixuha l-iktar mhux f'ġisimna, l-iktar f'moħħna u f'qalbna. U x'jiġrilna? Nispiċċaw, nindunaw wara tant snejn li ħdimna ħafna biex nieħdu ħsieb ġisimna. U ħdimna ftit li xejn biex nieħdu ħsieb moħħna u qalbna. Sfortunatament nimmaġinaw li anki bil-flows u bix-xogħol nistgħu nieħdu ħsieb moħħna u qalbna tantu x'hekk li kif ikollna ftit tad-diffikultà u ftit tal-inkwiet immorru nixtru l-mediċejjen għax min għalina li dawn jistgħu jenuna u jsolvu u jfejqu il-moħħ u l-qalb. Imma nkunu nsejna biċċa kbira ja ħasra, biċċa kbira. X'inhi din il-biċċa? It-tagħlim, il-formazzjoni tal-moħħ u tal-qalb li huwa bżonn już daqs ix-xogħol, daqs il-flows li jenuna nieħdu ħsieb ġisimna, daqshekk hu importanti. Aħna x'aħna ngħidu? Li l-problemi kollha, d-diffikultajiet kollha anki ta' saħħa fiżika tal-ġisem fl-aħħar mill-aħħar bħal flamboat fejn imorru? F'moħħna u f'qalbna. M'hemmx mod ieħor. Fil-moħħ u fil-hemmhekk tgħixhom. Il-problemi kollha ngħixuhom fil-ħsibijiet, fl-inkwiet, fil-qalb hemmhekk ngħixuhom. U ħafna drabi kif nafu anki l-ġisem stess jirrispondi għal xiex għal problemi li jkollna f'moħħna u f'qalbna. Minn x'imkien imbagħad l-inkwiet, l-istress, id-dwejja irid joħorġu fil-ġisem, fil-problemi tal-ġisem.
Don George jatina talima fundamentali, imma essenzjali, illi forsi aħna ma tantx nagħtu każ. Don George lis-soċi tiegħu għallimhom mhux biss jieħdu ħsieb jgħallmu l-tfal u nieqfgħu le, imma għallimhom li isemgħuha it-tagħlim hemm bżonn li wieħed jibqa' fih sakemm imut ħajtu kollha. Aħna għandna bżonn nibqgħu nitgħallmu biex nedukaw niffurmaw lil moħħna u lil qalbna ħajjitna koll. Inkella nkunu sbilanċjati. Ikollna flows nieħdu ħsieb ġisimna imma maħniex kapaċi naffaċċjaw salib. Maħniex kapaċi nerfgħu marda. Maħniex kapaċi niddiljaw ma' konflitt, ma' problema. Tkun għalina diffiċli problema kbira kif nikkonvinċi, kif nitkellem ma' wliedi fuq ċertu problemi u diffikultajiet. Għaliex? Għax ma tallimx. Għax ma nafx kif. Għax l-impressjoni x'inhi li bl-ispontanjetà kif jiġini dak il-ħin nimxi, le, mhux hekk. Mhux hekk. Mhux hekk. Din hi t-tagħlima kbira ta' Don George li tmur il-mużew, li tmur faqda fi grupp, li tmur tifforma ruħek ħajtek kollha m'hemmx option, mhix xi ħaġa li tista' tagħmel jew ma tagħmiliex. Daqskemm mhix option li tmur għax-xogħol, mhix option għax mingħajr flus ma tikolx. U mingħajr tagħlim int tispiċċa tieħu ħsieb ġismek mingħajr ma tieħu ħsieb moħħok u qalbek. U din għandna bżonn jiena inħossa ħafna u ngħidha hekk b'ċertu imħabba imma wkoll b'ċertu toqol. Għax tagħlim naraw żejjed, grupp naraw żejjed, azzjoni kattolika, liġien, għaqdan, komunità żejda. Ja ħasra, ja ħasra, ja ħasra, ja ħasra. Kemm nifrankaw inkwiet, kemm nifrankaw dbatija, kemm inkunu kapaċi ngawdu il-ħajja kif iridna Ġesu li kieku nibqgħu nagħtu każ. Mhux biss ta' ġisimna tax-xogħol, aħna ngħidu naħdmu ħajjitna kollha u nagħmlu sew. Imma rridu nibqgħu nitgħallmu niffurmaw ruħna wkoll ħajjitna kollha. Dan hu s-sigriet ta' Don George, dan hu l-insight kbir ta' Don George, dan hu l-ġdejt ta' Don George, dan hu l-kobor ta' Don George. U din il-konvinzjoni ta' minnu fil-mużew, konvinzjoni kbira sabiħa għal ġid tal-bniedem l-ewwel qabel kollox. Għax imbagħad aħna ngħidu inti tmut kif tgħix. Min jaraf jgħix, jaraf imut. Min jaraf jgħix, jaraf imut. Min jaraf jgħix b'serenità, min jaraf jaffronta d-diffikultajiet u kollha kemm aħna jkollna diffikultajiet. Għalkemm aħna ngħixu bis-sensazzjoni li dak xortih tajba, dik l-oħra xortija tajba u jien xortija ħażina, għax kollha kemm aħna ngħixu b'dik is-sensazzjoni, kollha kemm aħna. Jien xortija ħażina, kulħadd hekk jgħid għalih innifsu, l-oħrajn kulħadd xortih tajba. Kollha naffaċċjaw il-problemi u d-diffikultajiet. Id-diffikultà l-kbira fejn hi? Illi l-mulej li lna provdilna li dan il-qaddej smalti tagħna biex jallimna jurina kemm importanti li nibqgħu nitgħallmu f'kull aspett tal-ħajja. Mhux qed nitkellem biss mill-fidi, imma l-fidi wkoll. Għaliex il-fidi wkoll? Għax jekk ix-xogħol, il-flows, il-mediċejjen li nieħdu ħsieb saħħitna huwa importanti għal din il-ħajja għal 80, 90, 100, forsi l-fuq minn 100 snin, imma t-tagħlim tal-fidi, il-formazzjoni fil-fidi dik tiswa għal-ħajja ta' dejjem. Ħuti jeżies, maħniex għalaw, mhux biex nibżew, imma anzi biex nagħmlu kuraġġ, għax aħna msejjin għal-ħajja ta' dejjem, għal-ħajja ta' dejjem, kemm kien jgħidha din Don George, in-novismi, mhux biex iwerwer in-nies. In-novismi huma l-ħwejġ tal-aħħar, il-mewt, il-ġudizzju, il-bqija, il-premju, il-kastejk, l-infern u l-ġenna, mhux biex jibbażża n-nies, imma biex jgħidilna lejn tagħna fejn hu, il-ħajja ta' dejjem tagħna, u dejk bix-xogħol u bil-flows ma nħejjux biżżejjed għalija, importanti dawk ukoll, imma mhux biżżejjed biex inħejju għalija dik il-ħajja. Għandna bżonn tal-formazzjoni fil-fidi. Allura t-talba li nitlob u nieqaf
it-talba li nitlob lil Dun George, u li tant kien konvint mill-importanza tal-formazzjoni kontinwa, li dawn is-soċi tiegħu imorru jitalmu kull jum, sal-ġurnata mqazza tal-lum. Għandhom 80, għandhom 90 sena, jibqgħu imorru jitalmu kull jum. Għaliex hekk għax m'għandhomx jagħmlu, dawn m'għandhomx jagħmlu, le, għax inti li titgħallem teduka lil moħħok u lil qalbek u li taħseb u tara l-ħajja kif jaraha Alla mhux kif tara biss. Din hija importanti biex tgawdi kull mument ta' ħajtek u tara ftejx anki li jibes tal-ħajja. Allura t-talba tiegħi lil Dun George illejla għalina jdejn, Dun George, int li kont tħobb daqshekk it-tagħlim, tħobb lil Alla u kont tħobb daqshekk il-Maltejn u l-Awċejn. Nissel fina, għatina l-għajnuna biex aħna ma nraqdu qatt fina x-xewqa li nibqgħu nitalmu b'mod speċjali fuq il-ħwejjeġ ta' Alla. Issa b'fiduċja sħiħa nresqu quddiem il-mulej bl-interċessjoni ta' dan il-qaddejs tagħna it-talbiet u x-xewqat li għandna. Nitolbuk missier qaddejs biex tbierek l-ewwel qabel kollox is-soċjetà għażiża tal-mużew illi waqqaf il-qaddejs tiegħek u tagħna Dun George Preka. Bierek il-membri tagħha, kattar il-membri tagħha. U għatina lilna l-koll li mhux biss nirringrazzjawk u nroddulek ħajra għal dan id-don li tajtna fl-istorja ta' Malta u Għawdex, imma wkoll nikkoperaw, nikkollaboraw ma' din il-grazzja billi ngħinu lil dawn is-soċi u nibatu lil uliedna u ż-żgħażagħ tagħna għat-tagħlim. Nitolbuk mulej għall-Knisja biex fuq l-eżempju ta' Dun George hawnhekk f'dan is-santwarju, fuq l-eżempju ta' Marija, li semet il-kelma tal-Anġlu, li qalt li jkun minni skont kelmtek, tibqa' il-Knisja tiegħek mingħajr toħ ta' qalb ix-xandar twassal il-kelma tiegħek ta' salvazzjoni. Nitolbuk għalina l-koll li qegħdin hawn niċċelebraw din l-Ewkaristija biex tatina li ngawdu mis-smieħ tal-kelma tiegħek imma fuq kollox ingawdu mill-frott tal-għotja tiegħek għalina fis-sagrament tal-Ewkaristija. Nitolbu, ismana, nitolbuk mulej għall-irwieħ tal-mejtin tagħna, b'mod speċjali illum f'din l-Ewkaristija għal ruħ Jordi Muscat li għalih qed noffru dan is-sagrifiċċju. Nitolbu. Mument ta' skiet nresqu t-talba tagħna lill-missier f'qalbna bl-interċessjoni ta' Marija u tal-qaddejs Dun George Preka. Inroddulek ħajr missier qaddejs għax inti permezz ta' ibnek tatina kull ma neħtieġu għal ħajja tal-ġisem u għal ħajja tar-ruħ. Fuq kollox inroddulek ħajr għall-ikbar don li inti qiegħed tatina f'dan il-mument li huwa l-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek int mulej, Alla tal-ħolqien kollu, fit-timitek tajta tal-imbejt li qed nafrulek frott tad-dinja xogħol li minnu jsir għalina x-xogħol tal-ruħ.
imbirek ħalla għal dejjem. Għana mulej Alla tagħna, dan is-sakrifiċċju li sewu naddafni mulej salib. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla, b'dan is-sagrifiċċju għaddejs li sejrin inġeddu, intressaqtna lejk u tajtna sem min natura tiegħek Alla wieħed u għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li inti għarraftna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfoq lubna l-fuq, nissuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġejt għalina li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, imma b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-Għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. U waqt li ntelaq fidejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassejs, l-altar u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. Għaddejs, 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 u lej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej tissem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennew s-sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
Bi Kristu, ma Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. O Missier, o li kieku d-dinja kollha tisma' u timxej wara l-Evanġelju tiegħek, din kienet it-talba illi jagħmel Dun Ġorġ u li hemm propju miktuba fil-kelma mużew. Ew nitolbu lil Mulej permezz tat-talba li ser nagħmlu flimkien biex verament aħna l-koll nitħeġġu nħallu l-Ispirtu talla li qiegħed fina jħeġġiġna biex nagħmlu kull ma nistgħu ħalli nisimgħu l-kelma bħal Marija u nwettquha fil-ħajja tagħna. Nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjien aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ta' Kristu jħarsuni għal-ħajja ta' dejjem. Amen.
xitlob is-serv ta' Alla wara tqarbin. Sinjur Alla, jien għandi bżonnok. Għatini l-grazzja li f'kollox nirrassenja ruħi mal-volontà providenzjali tiegħek, inti missieri u jiena ibnek. Sinjur Alla, jien għandi bżonnok. Għatini l-grazzja li nirbaħ kol okkażjoni ta' rispett uman biex nipreferik fuq kulħadd u fuq kollox. Sinjur Alla, jien għandi bżonnok. Għatini l-grazzja li ma nirrifjuta lil ħadd dak li nista' nagħmel ta' ġid lil proxmu tiegħi fil-bżonn. Sinjur Alla, jien għandi bżonnok. Għatini l-grazzja li nirringrazzjak fuq kull ma jiġi fuqi kemm ħwejjeġ prosperi kif ukoll penużi għax kollox jiġi minnek. Sinjur Alla, jien għandi bżonnok. Għatini l-grazzja li qatt ma nwarrab mill-ħsieb tiegħi il-preżenza tiegħek li dejjem inti xub ta' kull ma naħseb, ta' kull ma ngħid u ta' kull ma nagħmel. Sinjur Alla, jien għandi bżonnok. Għatini l-grazzja li nagħtik qalbi kollha ta' kis kontinwu ta' kull ma joġob lin-natura tiegħi, speċjalment f'għajnejja. Sinjur Alla, jien għandi bżonnok. Għatini l-grazzja li kif nista' naħdem għas-salvazzjoni tal-irwieħ li huma tant prezzjużi għax huma ġbija tiegħek. Sinjur Alla, jien nistqar li l-għaljena u lanqas ħadd ma jista' jagħmel xejn mingħajr il-grazzja tiegħek. Għalhekk la diċ ħaġa dak li lilna jeħtieġ għax inti ħlaqtna għalik. Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bil-ġisem u bid-dem ta' ibnek, li mallem divintana għatina nitolbuk li fuq l-eżempju ta' San George Preka infittxuk b'qalb safja u nħobbu l-ħutna bl-umiltà u bil-manswetudni bi Kristu Sidna. Wara din il-quddisa għal min jixtieqaw il-bews ta' relikwija ta' San George Preka. Il-mulej ma'kom. Mirek ukoll. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Ibqejja Maria kun mana f'kull ħin wasalna Kristu fis-sema ħenjin. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Jixraq ukoll li nkantaw xi strofi mill-innu lil San George Preka. Bil-kelma ta' Kristu, bil-ħeġġa ta' Apostlu, irbaħt il-qlub tagħna missierna ħanin u ġbartna f'dil-laqda imbirka mis-sema li kibret u xterdet
għal-ġid tal-bnedmin. Ibqa birek dil-laqda Maltija li bħal-Knisja waqqaft fil-Qdusija u tajtisem biħsibek sabiħ ixel f'qalbna ħuġġiġa ta' mħabba biex inxerdu talim tal-Vanġelu biex indawlu u nirbħu l-irwieħ. Nfakkarkom li hemm wara xi soċi qegħdin iqasmu ktieb lil kull familja. Lil kull familja. Fissimkom waqt il-bews tar-relikwija tajjeb ukoll li nitolbu din it-talba biex naqilgħu xi grazzi bl-interċessjoni ta' Sant Ċpreka. Nitolbuh l-aktar biex aħna nkunu ħbieb tal-Evanġelju u biex namlu proponiment li ħajjitna kollha infittxu li nibqgħu nitalmu kif qalilna l-isqof. U Alla insejjaħt lis-saċerdot tiegħek San George Preka għal-Ministeru tal-Evanġelizzazzjoni. Atina nitolbuk li imħeġġin bit-talim tiegħu u imsaħħin bl-interċessjoni tiegħu aħna wkoll naħdmu bla qiegħda għas-saħħa tad-dinja u nħabbirku biex jitkattar l-att ta' dawk li jemnu. Bi Kristu Sidna. Amen. Fl-aħħar nett inħeġġukom biex tkomplu tkunu benefatturi tagħna. San George Preka kien jgħidilna li l-aqwa benefatturi mhumiex dawk li jagħtuna l-flus imma dawk li jibatu lill-uliedhom għat-tagħlim u li huma stess imorru għat-tagħlim meta jkun organizzat għalihom. Għalhekk inkomplu nħeġġu biex ma nitilfux l-okkażjoni tat-tagħlim. Grazzi ħafna.